Il-bars u l-każini se jibqgħu magħluqin għal xahar ieħor, filwaqt li issa ir-ristoranti jistgħu jibqgħu miftuħin sa nofs il-lejl. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ħabbar ukoll li fid-djar tal-anzjani fejn ikunu tlaqmu aktar minn 90% tar-residenti se jiġu mneħħija ċertu miżuri. Dan għaliex fl-aħħar jiem naqas l-ammont ta' anzjani li kellhom bżonn jidħlu l-isptar għal kura. Fearn spjega wkoll li t-tilqima tal-AstraZeneca issa ġie konfermat li tista' tingħata lil persuni taħt il-65 sena. Wa kif ta' kuljum qed ikomplu jiżdiedu l-każi ġodda pożittivi, Chris Fearn ħabbar li qed jiżdiedu wkoll il-każi pożittivi tal-varjant tar-Renju Unit, e kif dawn issa jammontaw għal 8% tal-każi pożittivi li laħu 61 każ. Mill-bieraħ kellna 220 bażikament pożittiv, madwar 4 minnhom kienu mill-varjant. Ovvjament iżid ma jgħidix ġranet u iżjed ma nittestjaw iżjed sensibu dan il-varjant. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar tħassib tal-pubbliku rigward il-kjuwiet twal ta' nies illi nġabru fl-Isptar Mater Dei sabiex jieħdu il-vaċċin, Chris Fearn ammetta li seta' sar ippjanar aħjar. Affarijiet dejjem tista' tagħmelhom aħjar. U wara l-kjuwiet twal ta' nies fl-Isptar Mater Dei sabiex jingħataw it-tilqima, l-erba' kien hemm sitwazzjoni simili anke fl-Università ta' Malta. Il-kju inġema kif kienu qed jiġu mlaqma l-edukaturi illi jaħdmu fl-Università, buħut minnhom jagħmlu iktar minn sija jistennew sabiex jingħataw dan il-vaċċin għal kontra l-COVID-19.